Aħna se nħallu l-kaxxa ta' Malta mimlija għal uliedna. Dan intqal mill-kandidata Laburista Rozjan Kutajjar waqt li indirizzat il-Masreli Laburista fix-xahar Għawdex bħala parti mill-kampanja elettorali bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Kutajjar bdiet id-diskors tagħha semmi kif qabel Għawdex kellu ekonomija staġnata, però bis-saħħa ta' Gvern Laburista f'dawn l-aħħar snin din il-gżira issa għandha mutur ekonomiku b'saħħtu. Hi qalet li nhar il-Ħadd se niċċelebraw jum l-Omm, jum li din is-sena b'differenza għaliex il-Partit Laburista qed jipproponi numru ta' proposti li jolqtu direttament lill-omm. Fosthom hemm iż-żieda fil-lif tal-maternità u l-bonus għal kull wild ġdid fil-familja. Nhar il-Ħadd illi ġej huwa jum importanti il għaliex ser inkunu qed niċċelebraw jum l-omm. L-omm illi tagħmel tant u tant sagrifiċċji u li tħobbna mingħajr kundizzjonijiet. Dan huwa jum importanti ħafna illi din is-sena għandu sinifikati iktar importanti. Hekk kif waqt din il-kampanja elettorali qegħdin invaraw proposti illi jolqtu direttament lill-ommijiet, lill-familji, imma wkoll l-tfal. Kutajjar temmet tgħid li l-Partit Nazzjonalista m'għandux viżjoni għal pajjiżna, għal kuntrarju tal-Partit Laburista li se jħalli il-kaxxa ta' Malta mimlija. Sa dan it-tant waqt l-istess attività tkellem ukoll il-kandidat Laburista Deo De Battista fejn faħar it-tmexxija qlija ta' Roberta Bela u wasaq li l-Prim Ministru jħares id-denni taċ-ċittadin u jwettaq il-ġid tant li Gvern Laburista fl-aħħar snin ħoloq middle class ġdida. De Battista qal li l-Partit Nazzjonalista jdumi maqdar proġetti li wettaq Gvern Laburista minkejja li dawn l-istess proġetti ħallew ġid kbir fl-ekonomija Maltija u Għawdxija u qal li l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 13-il sena ma solvix il-problema tal-finanzi tal-partit. Aħseb u wara kemm se ħsieb il-finanzi tal-pajjiż. Imma daw f'da 13-il sena x'għamlu? X'għamlu f'da 13-il sena? Ħlief bidlu l-leaders u bidlu l-uċuħ. U kellhom problema waħda. Problema waħda biss kellhom. Ma solvewix. Il-finanzi tal-partit. Problema waħda, ma solvewix. Aħseb wara kemm jistgħu jagħtu pariri fuq il-finanzi tal-pajjiż. Il-kandidat Laburista temm ħeġġeġ biex fi 30 ta' Mejju kulħadd joħroġ jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista.